Ma baqali xejn. Kliem Daniela, ta' 4 tfal li mimlija dmuħ tirrakkonta kif spiċċat ta' fuqha senduqa wara li nirien kbar erdu l-appartament fejn tgħix. F'intervista esklusiva ma' Net News, l-om tiddeskrivi l-mument ta' biża' li hi u wlieda għaddew minnhom. Għalt fil-kxina niġri u f'daqqa waħda sibt il-dukħan ħreġ għalija. U battit ma nħriġtom niġri fil-gallerija, marna fil-gallerija. U bdejt neħed għall-ajjut. ħarġu l-ġirin kollha jagħtuni l-għajnuna ż-żetaw. Min iċempel l-ambulanzi, min iċempel il-fire angel u hekk. L-akbar biża' għal Daniela kienu tfal. Wara li l-membri tal-Protezzjoni Ċivili niżlu l-tfal mill-gallerija bis-sellum ittieħdu f'ambulanza. Xinajtum fl-ambulanza t-tum mela tfal weġġa għalu li le. U bat tagħna. Sorry ma niflux nitkellem. Weġġej l-qasim parti ma li weġġaw li tfal-għalija ħafna. Ma nafx, ġabdejt maġinaħħom jinnaf maħruqini u hekk. U bżajt ħafna. Daniela u tfal tagħha, Dorniksien ta' 10 snin, Keistin ta' 8 snin, Creydon ta' 3 snin u Denzel ta' 7 xhur kellhom iqattaw lejl l-isptar Mater Dei, lejl li xejn ma kien faċli għall-om u tfal tagħha. Kull xintarani nqum maħsuda nsibdejt, xin ikun sa niprofa norqod, nara ma nafx nara duħħan kbir qudiem għajnejja inqum maħġla, it-tfal nibda sejra u nara kollha fuq is-sodariqtin. It-tfal ħriġtom l-isptar bil-kalzetti u bil-piġami, il-piġami għax tawhom lin-nies għax kieku lanqas m'għandix għax inħaraq li kollox. It-tfal ħriġtom bla żraben, immaġina mill-isptar ħirġa bla żraben bil-kalzetti biss. Mill-appartament ma fadal xejn. U xejn tħalt għatt il-madof. Bdejt ngħid il-madof fi il-kmamar kollha maħruqin, sodot maħruqin, ma baqa li xejn. Kollox maħruq il-wejx ta' tfal maħruqin. Net News tkellem ukoll mal-ġirien ta' Daniela fosthom Brian li kien il-persuna li prova jagħti l-ewwel għajnuna. Kif taħt il-bib id-duħħan tiela ma kollhom kien, ġewwiċna, insomma, jisut faqqieħ tad-dawl u affarijiet u hekk u s-salvavita wkoll u li l-mam kollhom kien beda ġej għal ġafina. Provajt nagħmel dak li nista' imma ma stajx nidħol. Jessica, ħabiba tal-om, tajt kif l-ar sensazzjoni kienet li rat kollox iseħħ mingħajr ma setet tagħmel xejn. Vera sensazzjoni gera li tittejn u ma tista' tagħmel xejn għax ma stajtx nidħol f'dik it-tħaħen u hemmhekk. Sakemm ikunu jistgħu jitlu lura fl-appartament, il-familja ingħatat akkomodazzjoni alternattiva. Fil-waqt li tirringrazzja lil kull min sista wara l-appoġġ tiegħu, il-familja tirringrazzja wkoll lil kull min b'xi mod jista' jgħin lil Daniela u lil ulieda.